wara ximma xi. Mux jinala. Għal differenza. Jina naħseb li. Jena ma s-setja ċari dal-ħodu. Laqqas jidda. U bil-make-up fis-sitta ta' fil-ħodu. Nittama l-irqattu sew. Lesti għal-ġurnata mimlija da' zbajda, tużawx il-prodotti kollha, għax għada jmiskom kolazzjoni ieħor u ma jibqalkom xejn. Kunu lesti kiltu, zbarazzajtu u lesti bl-ilbis għall-sport. Bomba. Il-ġurnata ħanibdewa biftit. Insomma, la jasad tkunu tafu. Isma, namlu naqra. Mux jekk, mela. Mari, Għasan di għabtit ejja namlu t-ċaqla. għam session. O mux jekk, tamel session. Jina naħseb li. Good morning, sa! Li da, tamlu ħasin. Oraklu, il-bira għamilt naqra request għal sparkling water. Sparkling water, please. Jena kafe u il-bajt. Ejja, dak il-bajt, ċejju! Kif ta' jedda s-sanset kuddimna ma niklux. Ma ħanibqa I will be strong. Tistaw tejdu li kem tiddiskutu fuq ikel minnar ma tejdu riċetti, ejdu riċetti per eżempju tal-kari kif tamil kari najjeb, mela tiddiskutu li kem. Kari tamlu bil-coconut milk, dak kien sajru jena. Idu naslu l-platti għate. Issa kolħat jaqbat il-platti jow, ibatlu jitfawġu l-magna. X'taħsbu li se jkun l-isport? U mux naqra Mux il-loba futbol. daw noqdu namlu Rispetta ġezmont yoga. squats u ekku. Squats. Squats wara breakfast mal dajew. Għana muselki training sejr ħafna, all levels ħajkun, ġibri kullħat jista' jagħmlu. Ma nitfiżdux iż-żejjed. Le, ma tax fil-ħifsit. Ħadd ikun train station, tistgħu titqasmu bejnietkom, kulħadd ħajamel kollox xorta tajjeb. Min ħajkun qiegħed hawnhekk ħajamel plank. Sa. Hemm żewġ modi kif nagħmluha. L-aħjar tħares il qudiem ħalli jkollok l-airway miftuħa. Il-kubtejn tistrieħ daqsxejn u terġa' tkompli. Isma, jiena kikiet il-plan ta' stabilità. Nibżallek nizjad mussel itla. Dil-qazba ta' dari cornflakes. 20 seconds. Iva. Il-barra mill-tonna. Mux Change. Two minutes break, un bat kol ma għanna 3 rounds oħra minn dan. Xinu? Edin ħafna ħjar mill-ewwel round li ġifieri. Cooling down u stretching. Il-met tistgħu tħallu importanti li xi tmur upwards. Relax, ħanamlu 1 minute, listen għandu coach.
illi ilhom daqsxejn ma jagħmlu daqsxejn exercise. 30 sena u ma daqsxejn dak huma ħafna. Illi ċertu ma sinsina. U jekk inqum xrodu ma nagħmel xejn mentalment ma nkunx tajjeb mal-ġurnata. Kom hawnhekk. Hawnhekk qegħdin l-RMJ Horse Rescue. Nurkom iż-żwiemel li għandna. Mbagħad ħadd iggrumjaw ftit iż-żwiemel u taħsluhom, u mbagħad min irid imur dawra biż-żwiemel. Daw ħajħorġuhom ħalli mbagħad iktar tard ittuhom ħasla tajba, dawn huma tnejn mix-xjuħ tagħna. Dik il-balla li qed jieklu minnha dika dawn waħedhom jikluha f'erba' tiem. Daw tnejn li huma over 20. Dak huwa Ricky u dak huwa Priv. Huma jarfu ħafna lil min ikun jħossibhom l-iktar. Mela issa ħammorru naħsu dawk ġust iż-żwiemel li jurejtkom ix-xjuħ. Dan naqra minn sarhom. Ija taqsilhom koll. Ġas naraw pal-klieb, kunnejhom araw li ma jidħol. Isma, jek trid naħħulek is-suf għandna biex ukoll, all right? Dal-għodu, wara training. Wara training ta' dal-għodu, mux idija tajba dejta.
Naħseb anke l-tfal importanti ħafna li tuhom dawn l-esperjenzi ta' apprezzaw aktar l-annimali, n-natura. Naħseb xi ħaġa importanti. Għandu l-ħadida bħal-qu. Jaħassra. Dan Speedy. Speedy boy. Mela tax ta' nibu għawieċ. Nibu għawieċ. Gloria, thank you. Thank you, CFP. Oġbitek l-istħafna. Thank you. Thank you. Kif iġifieri? Avventura li ma namela snin twal. Ħemes fejn. There you go. Fist bump. There you go. Hello. Right guys, it's Tony. Alright. Alright, blażata żammejtu mal-ħin. Insomma. L-arloċ għal dik ir-raġuni ta' Mela, nixtieq nibda billi ngħidilkom merħba. Qabel ma nibdew nixtieq ngħidilkom grazzi talli ħadtu mill-ħin limitat li għandkom bħalissa biex tkunu hawnhekk magħna llum. Mela, għalfejn qegħdin hawn illum. Dan ta' din id-diskussjoni huwa sabiex nistaqsukom mistoqsijiet fuq temi li jolqtu lilna bħala grupp żagħżugħa bl-iskop li nieħdu u nifhmu l-veduti tagħkom fuq dawn l-istess temi. Jiena Luigi Bulija, student fil-kors tal-Masters of Advocacy l-aħħar sena fil-kors tal-liġi fl-Università ta' Malta. X'miex speċifiċi tista' tipproponi biex tissimplifika proġetti amministrattivi, ittejjeb responsabilità fiskali u tiżgura li l-fondi tal-Unjoni Ewropea jiġu allokati mod effiċjenti. Prioritajiet tal-Unjoni Ewropea għandhom ikunu iktar fokati lejn il-ħaddiem, il-familji u l-pensjonanti. Jekk inti tara kemm hemm nies li qegħdin imbagħtu bħalissa b'riskju ta' povertà fl-Unjoni Ewropea, kemm hemm nies li laqas għandhom saqaf fuq rashom, kemm hemm nies li sfortunatament li qegħdin qiegħda fl-Unjoni Ewropea. Naħseb il-prijoritajiet tal-Unjoni Ewropea għandhom ikunu qegħdin hemmhekk. Hello, jien Giuseppe Gatt, nistudja fil-raba sena tal-Baċellerat fil-kors tal-liġi u għandi 21 sena. Fil-Parlament Ewropew għaddew setta regoli ġodda dwar l-immigrazzjoni illegali. Illi huwa fenomenu illi hawn Malta minħabba fejn nistabu ġeografikament fil-Mediterran nintlaqtu ħafna minnu. L-immigrazzjoni regolari hija sfida komuni li teħtieġ soluzzjonijiet komuni. Malta pajjiż fil-frontiera tal-Unjoni Ewropea. Nafu li l-burden sharing effettivament ma ħadimx għaliex fl-aħħar snin meta kellna l-immigrazzjoni regolari għax illum il-ġurnata m'għadniex nitkellmu fuqha f'dan il-pajjiż. M'għadniex nitkellmu fuqha għaliex il-gvern qabad il-barri miqrunu fil-verità mhux bl-Unjoni tal-Unjoni Ewropea, imma gvern li ħall inizjattiva u min jeddu bħala pajjiż illi dil-problema, dil-isfida tista' tgħid kważi llum il-ġurnata hija mitigata. Il-prinċipji li jkun hemm fir-riżoluzzjonijiet, fir-regolamenti, fid-dokumenti, il-prinċipji huma kollha tajbin. Fil-maġġor parti tagħhom huwa tajbin. Jiġifieri l-iktar prinċipju fundamentali huwa li nsalvaw il-ħajjiet li nindirizzaw l-eruq. Jisimni Kurt Melling, għandi 24 sena, naħdem bħala interpretu mal-Unjoni Ewropea u niktab id-drammi wkoll. Wieħed mill-akbar punti ta' tħassib tiegħi huwa l-mewġa tal-lemin estrem li qed taħkem il-kontinent bħalissa. Xi valuri u prinċipji beħsibek tħaddan biex tiġġieled il-mewġa tal-lemin estrem u hemm xi valuri xellugin li fil-fema tiegħek jiddistingwuk bħala MEP prospettiv jew li taħseb l-Unjoni Ewropea għandha bżonn aktar minnhom? Għandna bżonn morru back to basics. Għandna bżonn nibdew naraw iktar il-ħaddiem xi jrid.
Għax żgħażagħ mhux dawk li jmorru l-università biss. Żgħażagħ hemm ukoll ħaddiema li ma marrux l-università. Fi żmieni kien ikollok l-iskejjel ta' snajja. U hawnhekk ġie l-ħażin għax bdejna nagħtu l-impressjoni li biex tkun achiever inti titmur l-università. Le, inti staj tkun fit-snajja u tkun achiever. Inti għandek nies li bis-sena illum jaqalaw flus daqs l-aqwa avukat. Inti kif tara li ser kun ir-rwol tal-Unjoni Ewropea fejn tidħol intelligenza artifiċjali issa li hemm l-AI Act? Għalina kollha fis-snin li ġejjin ser jibdel il-mod kif ħankunu qegħdin naħdmu, kif ħankunu qegħdin nissoċjalizzaw, ħatkun revoluzzjoni jiena ngħid pożittiva bħalma kien l-internet. Ġifieri għal dawk in-nies hemm barra li forsi mhumiex acquaint ma' l-intelligenza artifiċjali ser tkun revoluzzjoni, ser tibdel il-mod kif naħdmu f'ħafna affarijiet. Però għalhekk importanti li nirregolizzawha. Jiena naħseb illi l-Unjoni Ewropea għamlet proċess importanti ħafna fl-AI Act fuq żewġ binarji. L-ewwel nett il-fatt illi qed nagħmluha ċara più o meno jew għall-inqas hemm kategorizzazzjoni ta' x'nistgħu u x'ma nistgħux nagħmlu bl-intelligenza artifiċjali. Però mbagħad qed nagħmlu xi ħaġa li naħseb illi wkoll hija kruċjali, illi naraw li l-intelligenza artifiċjali jew dik il-parti li qegħdin nużaw tkun regolata wkoll. Jien Ruslan għandi 19 sena, edha l-ewwel sena aċċelerat fil-liġi u naħdem ukoll bħala ġurnalista l-wan. Bħalissa madwarna qed ngħixu realtà ta' gwerer għandna l-Ukrajna għandna l-Palestina li mhux fil-fatt mhux daqshekk huma l-bot minn pajjiżna li għaddej minn gwerer fejn qed jinħasdu l-ħajjiet ta' diversi nisa u tfal u mbagħad fuq in-naħa l-oħra qed naraw anke nies affiljati fil-fatt mal-Partit Nazzjonalista li mhumiex biss favur l-armament iżda jiffaċilitaw ukoll dawn il-gwerer. Il-pledġ ewlenija tal-grupp tal-IPP illi qiegħda tgħidlek illi l-irwol tal-High Representative, jiġifieri Josep Borrell illum, illi dan biex jieħu pożizzjoni fejn tidħol politika internazzjonali, fejn tidħol id-difiża, is-sigurtà u l-foreign affairs għandha tinqasam minn nofs u l-parti tas-sigurtà u d-difiża minflok ikollok konsultazzjoni u vot unanimu mill-istati membri kollha li Robert Abela jekk inti l-Ewropa u l-Kummissjoni trid tieħu pożizzjoni fuq l-Iżrael u dak li qiegħda twettaq kif l-aħħar mill-aħħar pruvat tagħmel il-President tal-Kummissjoni u tgħid kif faqqa konflitt jiena ħanati appoġġ bla kundizzjoni. Hemmhekk fil-proċedura li għandna llum Robert Abela b'konsultazzjoni ma' Josep Borrell jista' jgħidlu oj aħna għandna pożizzjoni differenti minn tagħkom, slowja daqsxejn, m'għandekx tkun il-vuċi tiegħi u allura ħanwaqqaf dik l-istqarrija. Jiġifieri il-weda ewlenija llum tal-IPP huwa illi dak il-poter illi llum għandu r-rappreżentantoli tal-Ewropa imur fidejn kummissarju komuni. Forsi n-nies mhux qed jirrealizzaw xi tfisser di. Jiġifieri jekk din il-proposta l-IPP jirnexxielu jimplementaha b'maġġoranza fil-Kummissjoni Ewropea, x'ħajkun ir-riżultat? Ir-riżultat ħajkun illi il-gvernijiet tagħna f'deċiżjonijiet daqstant sensittivi m'għandhomx għalfejn ikunu konsultati u d-deċiżjoni tittieħed b'kunsens fil-kulleġġ tal-kummissarji. Ian Pearl, għandi 24 sena u jiena avukat u naħdem fil-waste management. Naf li fl-ispera tal-Unjoni Ewropea ġili kien hemm proposti, ġili kien hemm taħdidiet sabiex jitnaqsu l-ammont ta' MEPs fil-Parlament Ewropew. Issa bħala persuna li inti tiġi wieħed mill-iżgħar membri stati fl-Unjoni Ewropea u għandu l-inqas ammont ta' MEPs possibbli, kif tirreaġixxi għal proposta bħal din? Jien mhux biss niġi mill-iżgħar stat membru, jien niġi mill-iżgħar gżira reġjun ġal-Ewropa. Dak huwa punt kardinali. Irridu nibdew mill-fatt illi aħna rridu nkunu ċerti illi nirrappreżentaw ir-realtajiet differenti li jeżistu fl-Ewropa. Realtajiet differenti. Ir-realtajiet ta' pajjiżna huma differenti mir-realtajiet ta' pajjiżi oħra. Irridu nibqgħu neżiġu u nsaħħu l-pożizzjoni tagħna, irridu naraw illi dawk is-sitta li hemm apparti li ma jonqsowx, bla dubju, irridu naraw li ma jonqsowx dawk is-sitta, imma li dawk is-sitta jaħdmu dejjem favur pożizzjoni għal pajjiżna.
Martina Grek, għandi 23 sena u armija, mmexxi l-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni fi dan is-Segretarjat Parlamentari għaż-żgħażagħ, ir-riċerka u l-innovazzjoni u kif ukoll qiegħda fir-raba' sena tal-Baċċelerat nistudja l-politika u l-governanza. Dan l-aħħar smajna ħafna il-buzzwords il-fashion, fil-qasam tal-moda, huwa kruċjali li nirrikonoxxu l-impatt profond li din l-industrija għandha fuq l-ambjent tagħna. Is-sustainable fashion tista' teħodna fuq diversi livelli. Hemm issues oħrajn relatati mas-sostenibilità illi wkoll jistgħu jagħmlu tajjeb biex ikollna Ewropa aktar ġusta. Ewropa aktar ġusta hawnhekk issemmew l-ixu tal-homelessness, l-ixu tan-nies li m'għandhomx saqaf fuq rashom, issues ta' nies li b'xi mod jew ieħor għaddejjin minn problemi soċjali. Ma rridux norbtu s-sostenibilità tal-ambjent ma' dawk illi huma l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà, imma għandna nies oħrajn illi għaddejjin tajjeb ukoll illi wkoll iridu jħarsu l-ambjent ta' madwarhom bil-metodi tagħhom u meta qed ngħid hekk wieħed ikollu ċertu ħwejjeġ, ċertu materjal li jrid jiddisponi minnu u jerġa' jagħmel użu billi ibijaw bi prezzijiet iktar baxxi. Jiġifieri dan is-settur huwa settur li jista' jikber u joħloq moviment ġdid fejn aħna nkunu qegħdin nibżgħu għall-ambjent. Alejandra Muscat, għandi 24 sena, gradwata mill-University of London fl-Economics u l-Finance u naħdem bħala ekonomista. Fl-aħħar leġislatura rajna Ewropa li kienet iffukata ħafna fuq il-miri ambjentali tagħha. Però ċertu drabi wkoll skapitu għall kompetittività tal-industrija u speċjalment tal-industriji ta' pajjiżi żgħar bħal tagħna. L-argument kollu meta tinnegozja, inti mhux li tgħid isma' ma naqbilx, li ġib l-argumenti, iġġibhom b'mod b'saħħtu, tara li inti ovvjament tilħaq kompromess, però l-ESG ma jaqafx mal-ambjent. L-ESG huwa aktar wiesa għandek is-soċjal, qed issemmi Claudette ukoll anke l-affarijiet kollha illi hemm għaddejjin fil-fashion industry pereżempju. Jekk tara l-Corporate Due Diligence Directive illi dieħla ħadkun qiegħda tirregola ukoll il-pajjiżi terzi tal-Unjoni li joħorġu barra mill-Unjoni Ewropea u anke li għandhom holdings fil-Unjoni Ewropea biex jaraw li jekk inti qed tixtri minn x'imkien mhux qed tikser id-drittijiet tal-bniedem. Kif għandna navigaw il-komplessità tal-iżgurar ta' drittijiet riproduttivi bħala dritt fundamentali? Jiena nemmen li fejn tidħol id-drittijiet tan-nisa, id-drittijiet riproduttivi wkoll, importanti li leħen il-mara ikun hemm barra msemmi għaliex jiena ħana nitkellem issa bħala mara wkoll. Nemmen li l-vuċi tiegħi ma għax għandha tinstema' iktar minn tal-irġiel, imma għandha weight li huwa importanti ħafna fid-diskussjoni. L-istess b'tali mod maniera li raġel fid-diskussjoni għandu weight ukoll. Għaliex meta inti għandek dak li qegħdin nitkellmu fuqu, ċertament li għandek persuna minn ġinx sessi. U allura importanti li d-diskussjoni tkun waħda bilanċjata. Qed ngħid dan għaliex ħafna midrabi ngħidu isma' żgur le, żgur iva, però mbagħad meta tiġi biex tmiss il-persuna b'mod individwali, isma' jekk it-tifla jew xi ħadd jiġi minnek, jiġrilu każ partikolari. Hemmhekk iva le u tibda tara reazzjonijiet li jista' jkunu huma differenti. U għalhekk nemmen propju f'diskussjoni informata b'mod nazzjonali. Wasalna fit-tmiem id-diskussjoni. Għalhekk nieħu l-opportunità sabiex nirringrazzjakom tal-kontribut tagħkom tal-lum u nawguralkom kull suċċess fil-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Ġunju li ġej. Milon ftit ieħor se waslulkom high tea għax taf inti tkun trita dik id-daqsxejn ta' sofistikazzjoni. Dan il-high tea mhux se tgawduh waħedkom għax ser ikolkom mistiedna speċjali. Għal dawn is-sigħat li ġejjin se tospitaw intom. Barra li taqsmu magħhom dak li se nservu, l-għan tagħkom għandu jkun li ssiru tafuhom aktar mill-qrib. Malta ħalina, ħobża u sardina kienu jgħidu, imma xi tfisser din eżatt? To the left jirġa' ġismod, to the naħa jirġa' ġismod liħor.
Ix-xjuħ ġifieri l-ewwel. Ma nistax li marina. Taf kemm għandna nippreparaw biex tasal? Għandna magħna persuna li għandha l-esperjenzi tagħha. Xi tfisser għalejk l-identità Maltija? Għat nsegwik fl-affarijiet li tajt, għax huma educational. Għaw il-laptops u l-mobiles. Timmissjani, nkajjen immissjak ta' Apart nerwer kan naraw naqra fiex intom. 1, 2, 3, Dak li jiġi fi Brussell ma jibqax hemmhekk. Kulħadd għandu il-possibilità jagħti kontribut. Irridu nagħmlu aktar ġid lill-poplu Malti.